Mela naqraw il-silta li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew, Mattew 23 minn vers 16 sa 22. Ġesu qed jitkellem u jgħid: Gwajja likom, gwidi omja li tgħidu kull min jaħlef bit-tempju mhux hejn. Imma kull min jaħlef bid-deb tat-tempju hu obbligat bil-ħalfa tiegħu. Boloħ u omja. Għax li mu ikbar, id-deb jew it-tempju li qaddes id-deb. U tgħidu wkoll kull min jaħlef bl-artal mhux hejn, imma kull min jaħlef blotja fuqu u obbligat. Omja. Għax li mu ikbar, lotja jew l-artal li qaddes lotja. Għalhekk min jaħlef bl-artal jaħlef bih u b'kull men fuqu. U min jaħlef bit-tempju jaħlef bih u b'dak li jgħammar fih. U min jaħlef bis-sema jaħlef bit-tron talla u b'dak li jpoġġi bil-qiegħda fuq. Amen. Missina smawiet, irridulek ħajr tal-li inti mxejt magħna mhux skont ħtijietna, ma skont il-kobor tal-ħniena u l-kumpassjoni tiegħek illi jogħġbok tgħaddi minn qudiemna u għedtilna ndirizzajta u għedtilna għexu. Grazzi missier tal-li waqt li konna mejtin fil-ħtijiet u fil-trasgressjonijiet tagħna, inti jogħġbok tagħmilna ħajjin fi Kristu Ġesu, u għaldaqstant aħna rridu nipproklamaw mal-erba' tirjieħ tad-dinja li aħna salvati bil-grazzja tiegħek, li inti fittixtna, sibtna, ġbartna fil-familja tiegħek u tajtna il-weda solenni illi ħadd u ebda avversarju ma jista' jaħtafna mill-lit omnipotenti tiegħek. U għaldaqstant nitolbuk mulej biex tatina li progressivament insiru nħobbu l-verità tiegħek aktar u aktar. Għatina mulej li jkollna l-kuraġġ nimxu fid-dawl tagħha u koll li nagħlmuha lil dawk ta' madwarna, l-ġkejknin tagħna. Għamil mulej li l-koll kemm aħna nservu bħala dawl għal dawk li jafuna sabiex fina u bina ibnek Ġesu jkun magnifikat u msebbaħ u dan tolbuh għal glorja tiegħu. Amen. Qegħdin nikkonsidraw dan il-diskors ta' Ġesu propjament fl-aħħar tal-ministeru tiegħu, diskors qalil, diskors qiebes u jista' jkun illi matulu aħna nfusna nistgħu nkunu offiżi bli jgħid għaliex qabli nintebħu li anke qed jindirizza l-fallimenti tagħna. Jiġifieri Ġesu Mattew għamilha ċara illi kellem lil-folol u lid-dixxipli u beda jafżhom u jwissihom kontra l-abbużi tal-mexxejja reliġjużi ta' żmienu u imbagħad beda jindirizza lilhom direttament. U il-diskors tiegħu ma kienx xejn ħelu. Ġesu aħna kieku bil-Malti ngħidu għajjarhom boloħ, ipokriti, mhux għax telef it-tempra, mhux għax ħajdu hekk qabżulu ċinga. Le, Ġesu kellu kontroll fuq innifsu. Hawnhekk propjament Ġesu qiegħed jippronunzja l-kundanna tiegħu fuq nies illi huma imwebsa kontra l-verità. Nies illi huma irmazzati fl-ipokrizija. L-ipokrizija kienet għalihom stil ta' ħajja. Draw biha u Ġesu hawnhekk allura iva qiegħed ibeżżaħħhom u jrid iredhom biex forsi fl-aħħar jiċċalqu. Imqanqal mill-imħabba Ġesu lest jagħmel minn kollox biex forsi dawn jaslu għall-indiema. U forsi aħna llum nirraġunaw mhux aħjar nappellaw lin-nies għall-imħabba tAlla u għall-ħnina tiegħu kemm uħobbna biex aħna nduru lejh. Iva ċertament,
ċertament. Pawl per eżempju jgħid li meta konna għadna bidinbin Kristu miet għal ħżiena. Alla jirrikmanda l-imħabba tiegħu lejna. Billi meta konna għadna bidinbin Kristu miet għal ħżiena. Huwa motiv qawwi u sabiħ. Ġwanni jgħid li f'dan l-imħabba. Mhux għax ħabbejna l-Alla, imma għax hu ħabna. U tal ibnu biex ikun il-propizjazzjoni, biex ikun is-sakrifiċċju li bih id-dispjaċir tal-Alla jitneħħa minn fuqna u minn flok Alla jitbissem id-bissima tal-imħabba tiegħu fuqna. L-imħabba tal-Alla hija l-aqwa motiv. Imma wkoll illi n-nies imbeżżawhom bil-kastik tal-infern hija biblika. Hija valida. Mhix moda llum li nagħmluha, imma Ġesu hawnhekk fl-aħħar tad-diskors jgħidilhom serpenti nisa lil-lifat kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Ejjew ma pprovax nkunu aktar qorrif minn Ġesu fil-komunikazzjoni, fir-relazzjoni tagħna ma' ħaddieħor dawk li għadhom barra mis-saltna tal-Alla, għandna ħafna motivi. Ġesu hawnhekk qed jagħżel li iva jurihom l-identità vera tagħhom. Li huma serpenti. Huma minn għalihom li huma l-qaddejja tal-Alla. Mentre Ġesu ittimbrom bħala serpenti, nisa lil-lifat. L-Apostol Pawlu fir-Rumani pereżempju jgħid l-istess ħaġa, Rumani 2 vers 5, fejn lin-nies reliġjużi imma huma nies mitlufa qed jgħidilhom li minħabba l-ostinazzjoni tiegħek, minħabba ir-rasibsa tiegħek li ma tix tiċċaqlaq. U minħabba l-qalb blandiema qed taħżen ir-rabja għalik innifsek fil-jum tar-rabja u tar-rivelazzjoni tal-ġudizzju ġust tal-Alla. Huwa hija xi ħaġa validissima li aħna lin-nies ngħidulhom u nwissuhom illi ġej il-ġudizzju universali. Fejn kol kemm aħna, kull min twielet minn ġuf ta' mara irid jidher quddiem it-Tribunal ta' Kristu biex jagħti rendikont tal-ħwejġ li jagħmel matul omru. Il-ġudizzju li huwa pproklamat, Pawlu jgħid li Alla waqqat jum li fih se jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. U diġà tagħna l-evidenza ta' dal-ġudizzju billi qajjem lill-imħallef Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Ġesu se jkun dak illi jiġġudikana. Allura, hawnhekk meta narawh qiegħed jindirizza l dawn in-nies illi websu lilhom infushom kontra l-verità. Ġesu hawnhekk b'xiera qiegħed jiddinunzjahom b'denunzja qalila il għaliex dawn kienu nies li jippervertu l-verità jawġuha. Dal-qrajdilkom dal-għodu, Ġesu jindirizza din il-problema tan-nies mitlufa. Nies li jippretendu l-huma reliġjużi u frattant il-sinhom jikxifhom. Jippervertu l-verità, ibabsu magħha kemm huwa perikolus meta aħna flok ma nobdu l-verità nilagħbu biha. U għandna ħabta l-aħwata? Għandna ħabta nilagħbu bil-verità minn flok ma nobduha. Nagħmlu kollox bil-verità, il-verità qiegħda hemmhekk u Alla urina x'inhi l-verità biex nissottomettu ruħna għalija bil-ferħ u bi-gratitudni quddiem Alla. Dawn il-Fariżej kienu mdorrin u anke għandna evidenza ta' awturi pagani li kienu jgħajru lil-Lut minħabba din il-prattika redikola ħansejħilha jiena, prattika assurda, ma tagħmel sens. Li kellhom dak distinzjonijiet dil-ħalfa tot u dil-ħalfa ma totx, tista' tagħmel dil-ħalfa minn bagħad jekk jiġrilek xi ħaġa tista' tiskapula. Qed tifhem għax tkun ħlift bl-artal u mhux bis-sakrifiċċju li hemm fuq l-artal. Ta' distinzjonijiet ta' x'raġunament hu għax diffiċli biex nifhmu jiena, vera diffiċli biex nifhmu. U frattant kellhom dis-sistema komplikata ta' ħalf u wedi li jistgħu jagħmlu imma mbagħad jekk tiġi xi ħaġa u se tkun mikdum
jew se tiswielek dil-ħalfa, dejjem ikun hemm way out biex inti tista' toħroġ minnha. U Ġesu hawnhekk qed jgħidulhom illi ismawni, it-tempju huwa d-dar t'Alla. Is-sema huwa t-tron t'Alla. L-art hija l-ħolqien tiegħu taħlef biex taħlef qed taħlef quddiem Alla omnixjenti li jaf il-qalb tiegħek, jaf l-intenzjonijiet ta' qalbek, jaf x'huma l-ħsibijiet ta' moħħok. Allora kemm hija xi ħaġa bela illi nagħmlu ta' distinzjonijiet imma mbagħad meta ma jkunx jaqblilna naraw kif nistgħu naħarbu. Ħalf frivolus, u ħafna nies huma maqbudin f'dix-xibka, ħalf jaħalfu imma l-parenza biex in-nies li simgħu jaħalfu jgħidu kemm huwa raġel, illi dan ħalef u hekk ħajamel, imma mbagħad ma jagħmlix. Nies bi standard doppju. Bi standard doppju. L-ipokrezija dik hi. Li kollok standard doppju fejn jaqbillek iva, fejn jaqbillek le, fejn jaqbillek xi ħalfiet huma obbligatorji u oħrajn le. Nistgħu nsejħulu wkoll sofiżmu makak. Sofiżmu forsi kemm ma tantx nużawha. Meta toqgħod tagħmel da distinzjonijiet illi jidhru orrif, jidhru sbieħ, jidhru impressjonanti. Tifhem. Però fir-realtà m'għandek ebda dritt, m'għandek ebda jett li tagħmilhom. Ma distinzjonijiet fini ivvintati minn nfusna biex naħbu id-diżonestà tagħna. Il-Fariżej kienu prattikati, kienu esperti f'din il-tip ta' tattika illi bija urew illi ir-relazzjoni tagħhom Alla kienet rabta ċoff. Taf x'inhi rabta ċoff? Tidher li għandek l-għoqda imma x'in tiġbed minnaħa iċ-ċoff jinħal mill-ewwel. Alla ma relazzjoni tagħna miegħu rabta ċoff il-meta ningidmu meta jiswielna ninħallu nħarbu. Dawn il-Fariżej kellhom dis-sistema fejn setgħu jillapazzaw skont il-kapriċċi tagħhom, skont il-komditajiet tagħhom, il-ħalf tagħhom kien allura ħalf ta' parsi. Ħalf ta' parsi. Meta Ġesu qalilna li kull kelma traskurata li l-bniedem jgħid se jkollu irrott kont tagħha fiġ-ġudizzju. Kull kelma traskurata ħseb wara meta qed taħlef. U tiġbed l-isem t'Alla fuq il-ħalf tiegħek, biex timpressjona lin-nies, biex minn għalik turi kemm inti devot li Alla, inti saf dal-patt ma' Alla, mentri fir-realtà lil Alla għamiltu l-qaddej tiegħek. Flok ma' int l-qaddej Alla. Essenzjalment, x'inhi l-idolatrija? L-idolatrija hija meta aħna flok ma naduraw u nqimu lil Alla waħdu, nibdew nqimu lil nafusna. Lil nafusna. Għarsaw nqimu ħlejja oħra, hemm inqim dari pereżempju fl-antik nqimu x-xemx u l-qamar, l-idolatrija għandha elf espressjoni. Imma żgur kull min iwarrab il-Alla jew jersaq lejh meta huwa konvenjenti u l-bqija nagħmel jien dak huwa idolatra. Idolatra il-għaliex iwarrab il-Alla tal-verità, iwarrab il-Alla li ma jistax jikteb. Il-giddieb jagħmel nnifsu avversarju tal-Alla. Avversarju tal-Alla. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħid illi il-mibeda hija qtil u intom tafu qal illi jibda qattil ma għandu l-ħajja ta' dejjem tagħmar fih. Dawk in-nies illi għandhom l-istil ta' ħajjithom li hija mibeda fuq mibeda fuq mibeda, qed juru li mhumiex nies imdaħlin fis-saltna tagħna. U l-istess ħaġa nies illi flok ma jissottomettu għall-verità, jilagħbu biha u jilapazzaw kif iridu huma u kif jaqblilhom,
dawn huma wkoll nies li nkixfu li huma idolatri. Rumani 1 vers 25 Pawli jgħid li dawn in-nies partu l-verità talla meta inti għandek xi ħaġa u tpartata. Jiena tiktib, inti tagħtini mank. Partatna xi ħaġa. Dawn nies, issa il-bluwa tan-nies mitlufa illi ipartu l-verità talla ma' gidba u jivveneraw u jservu lil-ħliqa aktarx mill-ħalliq li humbierek għal dejjem. Dawn in-nies Ġesu qed jikxifhom li huma idolatri għax bil-ħalf ta' paqas tagħhom kienu qed iservu lil nfushom. Kienu qed jagħtu faċċja li huma nies devoti u reliġjużi. Mentri l-ħalf tagħhom ma kien jisma' xejn. Bl-idolatria allura tkun qed tiġħad l-ogħla realtà. Tkun qed tiġħad lill-Alla. U allura dik l-idolatria tafux tagħmillek tagħmik. U tibda l-ħajtek issir mimlija assurditajiet, mimlija ħmerijiet, illa biss tinduna. Laqqas biss tinduna. Kemm ta' bilħaq mort il-baħar. Mela, Kristu hawnhekk qiegħed jikxef ir-raġunar ta' dawn in-nies bħala serjament żbaljat u faċċjol. Il-ħalf għal dawn ir-reliġjużi folos kien popolari. Kien l-istil ta' ħajjithom. Imma daqshekk ieħor dak il-ħalf kienu jiksuh. Fl-andament regolari tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu m'għandniex għalfejn neħilfu. Jekk inti tallawk il-qorti biex tagħti xhieda formali u l-mħallef jitolbok biex taħlef, tista' taħlef. Tista' taħlef b'mod leġitu. Li tajt il-verità kollha u xeħlef il-verità. Imma fil-andament ta' kuljum tagħna illi noqogħdu naħilfu għal kull ħaġa ta' xejn, hemmhekk turi xi ħaġa barra minn posta. Il-karattru tagħna jekk huwa affidabbli, jekk in-nies jafuna illi regolarment aħna ngħidu l-verità, ma nħibgħux wara subgħajna, u l-kelma tagħna hija jekk iva hija iva. U m'hemmx faċċoliżmu. Dik għandha tkun garanzija illi dak li ngħid huwa biżżejjed. Ibża minn dawk in-nies illi nkullu jgħidulek naħliflek fuq qabar ommi illi qed tifhem. Għalfejn ta' tibda diskors. Dak li għandek tajdu għajdu bħala l-verità. Ħalli l-karattru tiegħek ikun l-aqwa garanzija għalik. Li nkunu bħala dixxipli ta' Ġesu determinati fil-ħsieb, ħsieb tajjeb, determinati fuq u l-sien tagħna jikkonkorri, jkun jaqbel ma' dak il-ħsieb tajjeb. Id-difett ta' dawn in-nies tal-Fariżej kien illi jgħidu ħafna anke fil-preżenza ta' Alla imma mbagħad għandhom jaħarbu. Le, il-bniedem devot bħalma kien David Salm 61 vers 8 ara kif jitkellem. Hekk se nagħti tifħil lill-ismek għall-eternità hekk kif inħallas il-voti tiegħi jum wara jum. Il-voti mhux dak li nwadbu fl-elezzjoni. Vot huwa vaw, ħalfa, jew weda lill-Alla. U David qed jgħid jiena nħallas il-voti tiegħi jum wara jum. Mhux biċċa minnhom, mhux dawk illi konvenjentament nista' ħallas imma l-oħrajn ħanżommhom lura, le. Anke Salamu jgħidilna fl-Ekklesjasti. Meta tagħmel voti l-Alla titnikkirx milli tħallsu. Għax ma jieħu ebda pjaċir bil-boloħ. U għalhekk Ġesu hawnhekk il-dawn nies jgħidulhom boloħ u għomja. Boloħ u għomja. Inti taħseb li tista' tgħaddi l-Alla biż-żmien billi tagħmel dan il-ħafna ħalf u dal-ħafna lingwaġġ bombastiku kemm se tagħmel ġid imma mbagħad tieqaf nofs triq. Alla ma jħux pjaċir bil-boloħ. Ħallas kull ma tkun wett. Ħallas kull ma tkun wett. Għalhekk Ġesu fil-pridka tiegħu fuq il-muntanja, kapitlu 5 ta' Mattew, jgħidilna intom smajtu li ngħad mill-antiki tisperġurax, ġifieri meta titkellem fil-qorti tkellem il-verità mingħajr tidwit tal-lewża. Tisperġurax.
Imma żomm mas-sit il-ġuramenti tiegħek. Onorhom il-ġuramenti tiegħek quddiem Alla. Għamilhom. Ma jnidilkom biex ma taħilfu xejn affattu. La bis-sema għax hu tron tal-Alla, la bl-art għax hu mirfes saqajh, lanqas b'Ġerusalemm. Għax hija l-belt tas-Sultan il-Kbir, lanqas b'rasek m'għandek taħlef. Għax ma tistax tagħmel xara waħda bajda jew sewda. Imma ħajkun id-diskors tagħkom sempliċement iva, iva. Għami, jekk inti tfisser u tittajt iva, għajt iva u iqaf. Jekk hija le għajt le u iqaf. Aktar minn hekk ġej mill-ħażin jgħidilna Ġesu. Aktar minn hekk meta dan il-vizzju qalil ta' dan il-Fariżej li jista' jkun ħanna mdakrin bih ukoll. Juri li ħana influenzati mix-xitan. Aktar minn hekk ġej mill-ħażin. Ġesu kien uħobb jirrefera għax-xitan bħala il-ħażin. Fil-missierna ħlisna mill-ħażin, mhux mit-teni kif għalmu ilna meta konna mmorru l-mużew. Ħlisna mill-ħażin. Mix-xitan. L-għadu qalil tagħna. Il-giddib, il-qattiel. Okay? Minkejja kollox, minkejja tat-tagħlim ċar ta' Ġesu. Ġesu li mexa fostna bħala l-verità tal-Alla, vera? U stess qal jienu għal-verità. Jienu għal-verità. Ġejt fid-dinja biex nagħti xhieda l-verità għallu l-Pilatu. Ġesu li huwa l-verità tal-Alla. Ġesu li waqqaf il-Knisja tiegħu fuq il-verità dwaru nnifsu. Minkejja kollu, is-sofizmu qarrieq kien u għadu lampanti sal-ġurnata tal-lum fil-Kristjaneżmu mondjali. Ħafna nies li klejmjaw li huma dixxipli ta' Ġesu issibhom qarrieqa kif jitkellmu. Irridu din nikkonsidrawha daqsxejn bis-serjetà l-aħwa. U nixtieq nibda billi peress li aħna ħafna minna trabbejna fil-Kattoliċiżmu Ruman. U se nuri ċertu difetti fil-Kattoliċiżmu. U jista' jkun li hawn f'din l-udjenza xi nies li huma Kattoliċi. L-intenzjoni tiegħi mhijiex li nweġġa' lil ħadd. L-intenzjoni tiegħi hija li nuri l-fatti kif huma. Il-fatti kif huma. Mbagħad interprethom kif trid. Però huwa għajb għal Kristu li huwa l-verità meta matul l-istorja tal-Knisja naraw kemm dawk li l-aktar ftaħru li huma l-gwardjani tal-verità l-aktar li għawġu għal-verità. Ironikament. Sal-ġurnata tal-lum il-Papa Franġisku kap tal-Knisja Kattolika Romana illi jiena din il-komunità ta' nies inferxa mad-dinja kollha. Għall-inqas fil-maġisteru tagħha, fil-mexxejja tagħha. Huma żellieqa daqs sallura. Jekk tippuntolhom xi ħaġa, jirrispondu b'xi ħaġa oħra. Ma tistax taqbdilhom. Pereżempju il-Papa Franġisku jgħid nispera li l-infern se jkun vojt. Għala f'udjenza pubblika. Kien jaf x'inhu jgħid. Jaf x'inhu jgħid. Imma mbagħad fil-katekiżmu tagħhom jgħalmu dwar l-infern ukoll. Għandek il-sien mifruq minn nofs. B'dan nofs qed jgħid mod u b'dan nofs qed jgħid mod ieħor. Propjament kif kien jagħmlu l-Fariżej. Iva u le fl-istess ħin meta Ġesu jgħidilna jekk iva jgħid iva. Jekk le għajt le. L-istess Franġisku jgħid li l-atej jistgħu jsalvaw, speċjalment jekk ikollhom tfal u jagħmduhom. ċertu diskors eretiku, ċertu diskors li anke iħammar wiċċ il-kardinali tiegħu, imma jgħidu. L-atej nies li ma jemnux li hemm Alla, ma jemnux li jeżisti Alla, dawn ukoll
isalvaw. Però uffiċjalment jekk tmur taqrafu l-katekiżmu tagħhom ma jsalvawx. Tgħidli żomm waħda żomm. Jridu niftakru li l-Papa irid jitkellem ex cathedra biex ex cathedra minn fuq is-siġġu ta' Pietru ġifieri, jitkellem mill-pożizzjoni uffiċjali tiegħu bħala il-suċċessur ta' Pietru. Allura nsaqsijina jekk huwa infallibbli, meta tkellem ex cathedra? Ħadd ma jaf. Mur uffiċċju. Ħadd ma jaqbel meta tkellem ex cathedra u allura tkellem infallibilment. Ħadd. Laqas il-Kattoliċi nfushom taħwida enormi. Imma jgħidulna tal-inqas darbtejn. Tal-inqas fi żgur il-Papa tkellem infallibilment darbtejn. U jiena don jekk għandu d-don tal-infallibilità huwa don daqshekk prezzjuż li jista' jgħallem u jiggwida lil ta' taħtu. Fi-storja ta' 2000 sena da' tużaħ darbtejn, jiġifieri darba kull 1000 sena tużaħ. Tagħmel sens għalikom. Da bħal meta jien għandi Lamborghini, unżamma garaxjata, u kull fejn immur bil-mixi u ħafi. Jekk għandek il-don tal-infallibilità, gwida l-Knisja. Imma darbtejn tkellem ex cathedra. L-ewwel darba kien il-Papa Piju IX fl-1854 meta qal illi Marija hija l-Immakulat Konċizzjoni. Ġifieri li mit-nissil tagħha u omra kollu qatt ma dinbet. Dik l-ewwel waħda. U t-tieni Papa Piju XII fl-1950 meta qal li l-istess Marija Ġesu telet is-sema b'ruħu l-ġisem. Id-darbtejn illi tkellmu fallibilment huma żewġ invenzjonijiet puri illi m'hemmx liċken frażi jew ħjiel tagħhom fil-Bibja Mqazza. Mela għandi il-Lamborghini ħriġta darbtejn mill-garax u d-darba li ħriġta kraxxajta mal-ħajt. Għax hekk tiġi. Żewġ dommi, meta tgħid domma ġifieri il-Kattoliku huwa obbligat li jemminhom dawn iż-żewġ ħrejjef obbligat li jemminhom. Jekk ma jemminhomx jintilef. L-infallibilità fir-realtà hija farsa, kif għattilkom il-ġimgħa l-oħra, hija din ix-show ta' awtorità fażulla. Aħna għandna l-awtorità. Aħna għandna il-Maġisteru. Aħna Ġesu ħalla lilna biex immexxu l-Knisja. Hija farsa il għaliex meta tqis il-kontradizzjonijiet papali matul is-sekli, wieħed igiddeb il-ieħor, wieħed jikkontradixxi lill-ieħor. Għandikom eżempju wieħed. Fil-bolla, meta jindu bolla ġifieri, mhux li tagħmel mal-envelop biex tibgħat il-littra ta' bolla hija dokument uffiċjali tal-Papa b'awtorità, moħruġ b'awtorità biex kulħadd jisma' minnu. Il-Papa Bonifazju VIII fl-1302 ilu ftit. Ħareġ il-bolla Unam Sanctam meta qal fija illi biex tkun salvat u tmur il-ġenna trid tkun Kattoliku Ruman u trid tkun sottomess għal Papa ħajtek kollha. Illum il-ġurnata, is-suċċessuri tiegħu, il-papiet suċċessuri tiegħu, qegħdin jgħidu l-kontra. Tista' tkun Buddist, Maomettan, Hindu, tkun xi tkun, tista' salva. U jgħidu li huma infallibbli. Imma jgħidu lek ex cathedra, ma għajduna meta tkellimtu ex cathedra. U kif nista' jiena nafda f'xi ħadd meta jgħid mod u jagħmel mod ieħor. U mhux każ ta' darba, imma każ ta' seklu wara seklu wara seklu wara seklu.
L-istorja tagħhom hija maħmuġa. Hija storja ta' għajb u vergonja, hija storja ta' mistija. Illi imqar biss jikklejmjaw li huma s-suċċessuri tal-apostli veru. Iva, is-suċċessuri ta' Ġuda li tradih il-Kristu. Hemmhekk qiegħda s-suċċessjoni tagħhom. Għaliex mhux biss xalmu, imma wkoll xamlu. Eżempju wieħed intikom. Il-Papa Formosus fis-seklu 9. Tajjeb, kien Papa xi 5 snin jekk mista żbaljat. Meta miet difnuh, il-Papa ta' waraħ ordna li jerġa' jinqala mill-qabar, poġġaħ fuq tron li bsuh l-abiti reliġjużi tas-soltu u telaħu l-qorti. Fil-sinodu baqa sinodu tal-katafru jgħidulu. Cadaver Synod. Telaħu l-qorti biex iwieġeb għal l-azzjonijiet u l-papat tiegħu. Ovvjament Formosus baqa bħal magħluq. Allora kien iġġudikat illi ħati, raġu difnuħ, qabel ma difnuħ għatawlu 3 swaba li bjom kien ibirek in-nies, għatawlu barra. Il-Papa għataħħomlu barra. L-Papa taqablu da. Raġu difnuħ, reġa bdiru dal-Papa, reġa għalaw mill-qabar u xeħtu fi xmara Tiberju. Bħadaw l-istejjer, memx wahda jew nofsu żanata. U għakas laħwa. Ta' dik l-istorja, ħanajt l-istorja ħelwa, illi minna li għall-laħwa Grimm kitbu dwar wieħed imperatur li kien fissat illi jidher sabiħ u importanti qudiem in-nies. U joħroġ purċissjoni kuljum u l-ħajjata tiegħu kien jgħidulhom għamlu li libsa ġdida għal kuljum. U bid-drab differenti, l-lum għamlu tal-ħarir, għadi għamlu tal-qoton, imbat tas-satin, imbat tal-bellus, tad-damask, għattifem. U kull darba ħwejjeġ irrit il-biz ġdid, u dawn ħajjata ġennu, x'ħan għamlu, għattifem. U ġitom f'moħħom illi għallulu għanna dil-libsa trasparenti, għanna dil-libsa invizibli, u libsuħ bija, għattifem. U ħareġ fil-proċessjoni tas-soltu u n-nies iċċabċablu. Viva l-imperatur tagħna. Fid-daw hekk kien hemm tifel. X'kejken? U beda jitħaq. Għallu x'titħaq. Għallu l-imperatur minn ħwejjeġ. L-imperatur minn ħwejjeġ. U dik hija l-infallibilità tal-Knisja Kattolika. ħafna illi aħna s-suċċessuri ta' Pietru, aħna l-Knisja oriġinali, l-oħrajn kollha bdew f'xi żmien wara. Imma mbagħad xejn teżaminhom fl-istorja tagħhom tara illi huma imperatur minn ħwejjeġ, huma tad-daħq, huma komiċi. U dawn din id-double standard tagħhom kollu jidher, kollu. Pereżempju, jekk tajdilhom, it-tienek mandament għalfejn tajtuh barra. U qsamtu l-aħħar wieħed fit-tnejn biex iżommu n-numru 10. Jgħidu imma aħna l-istatu u l-var ma nqimuhiex, nqimu dik li tirrappreżenta, tifhem. Imma mhux saqsi xi ħadd fil-Kambodja li huwa Hindu pereżempju jew Buddist, fejn l-istess ħaġa. Għandu ħafna statwi tal-Allat tagħhom, jekk tajdilhom qed tqimu statwa tad-deb, le, mhux l-istatwa tad-deb qed nqimu. L-Alla tirrappreżenta. Minkejja l-kmanċar jibqgħu jgħidu mhux l-istatu qegħdin inqimu. L-istess raġunar tal-pagan insomma. Jekk inti tgħidilhom imma l-Knisja kollha tikkonsisti f'saċerdoti. Kull dixxiplu ta' Ġesu huwa saċerdot, huwa assis. Intom saċerdot Sirjali, nazzjon qaddis, saltna ta' assisin. Xak għalina Pietru, imma mbagħad jgħidu li imma hemm saċerdozju speċjali li għandna bżonnu biex insalvaw bih. Li ma jissemmix fil-Bibja mbagħad. Ta' bil-standard. Jaċċettaw ħaġa, iżidu xi ħaġa oħra biex jinnegawha. Pereżempju, kull Kristjanu qaddis, anke dawk li għadhom ħajjin, Pawlu hekk jitkellem,
للقديسين اللي هما في افسو. قديسين، انا قديسين كلها كم احنا هتفهم. وياك تقدروا ما ترى كل كريستيانو قديس ايوه، اما mbagħad hemm قديسين speċjali اللي هما مرفوع على القيمة tal-artali. دبل ستاندرد ukoll. نتراw؟ ها؟ دبل ستاندرد. كل darba iż-żwieġ miżmum bħala sagrament qaddis għal-jom. Vera, wieħed mis-seba' sagramenti kif jgħidulna. Imma mbagħad il-kleru tagħhom kostret jibqa' ċelebri. Il għaliex għandhom din l-idea li żwieġ huwa maħmuġ huwa nies komuni. Imma aħna l-qassisin ma niżżewġux. Għamin sew illi fl-ewwel sekli kienu jiżżewġu. U sa reċentament kienu jiżżewġu. U l-Knisja Ortodossa Griega il-kleru tagħha jiżżewweġ. U l-Bibja tordna illi l-presbiteru għandu jkun raġel miżżewweġ il-mara waħda. L-ewwel Timotju 3:1. Double standards kull darba. L-istess bħal Farisej. Inkwantu s-salvazzjoni, kapaċi tisma' kattoliċi illi kif jitkellmu, tajt bħalma jitkellmu. Bil-grazzja ta' Alla, bis-sakrifiċċju ta' Kristu, imma mbagħad għandhom tant stejjer u tant ħrejjef, popolari, emnuti, inkoraġġiti, reklamati. In-nies inkoraġġiti biex jemnuhom, waħda minnhom pereżempju illi il-Madonna deret lil San Xmun Stock fl-1251 u għaltlu illi min jilbes l-skapular, l-abiti tal-Karmelitani, żgur isalva. Żgur isalva. Hija garanzija. U jekk inti peress li m'intix patri, flok ma tilbes il-libsa sħiħa, tilbes labtu. Dak il-labtu jservik l-istess ħaġa. U dak il-labtu ukoll isalvak. Il-Madonna mbagħad aktar tard deret il-Papa Ġwanni 22 u tkellmet miegħu dwar il-labtu. Qaltlu jien Omm il-Grazzja ninżel nhar ta' Sibt wara mewtu, wara dak il-kummiet li kollu l-labtu ma onqu, u lil kull min insib fil-purgatorju neħilsu nwaslu sal-muntanja qaddisa tal-ħajja eterna. Din tindunaw illi l-istrateġija ta' dan in-nies mitlufa hija li tkellmu b'żewġ ilsna. Għal dawn jekk qegħdin jagħmluha ma' dawn in-nies li għandhom mitla tal-iskrittura jitkellmu mod. Imma mbagħad ma' dawn in-nies illi kapaċi nżommuhom fl-injoranza u fis-superstizzjoni u fl-idolatrija ejjew nżommuhom ninkoraġġuhom jibqgħu hemmhekk. Ma jemnux fid-divorzju. Tajjeb. Imma mbagħad jemnu fil-annullament. Illi għandhom tal-inqas 20 raġuni illi jistgħu jagħtuk l-annullament. Anke wara tkun miżżewweġ ikollok it-tfal, jistgħu jagħtuk għal 20 raġuni. Meta l-Bibja tagħti żewġ raġunijiet fejn jista' jkun hemm id-divorzju. Lob bil-kliem vera, annullament huwa divorzju. Għalfejn tilab bil-kliem? Għalfejn ta' double talk kif ngħidu. Ta' double talk. Ma tħallx mill-bieb, għaddejk mit-tieqa. Ma nagħmlux fid-divorzju, imma xorta waħda l-annullamenti għaddejjin ħin kollu. Minix qed nieħu pjaċir illi nipponta sebejlen dal-affarijiet, ma dawn huma fatti biex nurikom illi dak li fżala dwar Ġesu Kristu qegħdin ngħixu fostu illum il-ġurnata. Il-kelma ta' Kristu hija relevanti għal ġurnata tal-lum. Intikom eżempju, lilna l-evanġeliċi jħobbu jsejħulna aħwa mifruda. U aħna bażikament nemmnu l-istess. Imma mbagħad is-saħtiet u l-anatemi tal-Konċilju ta' Trentu għadhom hemm kontrina illi qegħdin jisħtuna ripetutament u jgħidulna anatema għal ma nafx kemm il-darba. Double talk. Biex tinoġob ma' kulħadd, ma' dawn aħon fruda. Imma ma' dawn
وما تافش المها تقبض تمن، ما تافش المها تقبض تمن. يتكلموا بالسم مفروق، بالسم مفروق. جسو افرما الستاندرد بحال دان جاي من الخزين. ليفا يدلو ايفا، ياك الديفورسيو غازين ما عندك ابدا دريت اللي تفنت l'annullamento. Jekk għana salvati bil-grazzja permezz tal-fidi fi Kristu, għalfejn dawn l-ħrejjef bil-labtu mhux labtu. Ġesu bir-raġun jgħidulhom boloħ u għomja. Boloħ u għomja. Il-bniedem mitluf ma jibqax jara. Ma jibqax jara. Ma jibqax jara anke affarijiet li huma ovvji. Aktar kmieni Ġesu f'Mattew 15 jgħid kull xitla li ma ħawwilx missier ismewieti għad tkun maqluha mill-għerq. ħalluhom għal id-disċipli, ħalluhom. Huma gwidi omja tal-omja. U jekk għami jiggwida għami, it-tnejn seqgħu ġo fossa. Ġesu iddeskriva l-edewa tiegħu bħala boloħ. Boloħ. Interessanti kif darbohra jidilna illi manna najru l-ħadd iblaħ, ma żaw maħdawek għandna problema. Mattew 25, imma jnejdilkom li kull min jirrabja maħuħ ikun ħaqqu l-ġudizzju. U kull min jgħid il-ħuħ rakka, ġifi ma tiswa għal xejn, ikun suġġett ta' Sanedrin. U kull min jgħid jiblaħ se jkun ħati biżejjed biex imur fl-infern tan-nar. Perridu naraw il-kuntest. Meta Ġesu qal jekk inti tgħid il xi ħadd jiblaħ tkun ħati biżejjed biex tmur fl-infern tan-nar, qed jgħid għal nies li huma irrabjati mingħajr raġuni, mingħajr raġuni valida, irrabjat kapriċċjożament għal ħaddieħor. Jekk inti qiegħed tajjar il-ħaddieħor b'mibeda u malevolenza. Pawlu pereżempju lil Galatija jgħidulhom ja Galatin stupidi jew boloħ, min saħħarkom biex ma temmnux il-verità? Għallintkom l-Evanġelju, issa qegħdin twarbuh l-Evanġelju biex tmortu għal ħmieġ. Qegħdin tippreferu l-ħmieġ, ja Galatin boloħ għalilhom. Għalfejn għalilhom hekk biex jgħajjarhom? Le, biex jiġibhom f'sensihom. Bl-istess mod kif Ġesu hawnhekk qed jittratta ma' dal-Farisej. Meta xi ħadd qed jiżbalja u qed jiżbalja gravament, trid turih. U allura l-intenzjoni hija determinattiva. Le, ma nix id-drawa, għas il-pjaċir li nduru n-nis u nejdu l-kħad boloħ. Għattifem. Imma meta dak li jkun qed turih il-verità u qed jirresistija u jibqa' jirresistija, qed jurik kemm hu blaħ. Għaliex, Salm 14 vers 1 il-blaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Kapaċi ngħaddi mingħajru. L-blaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Ġesu jattakka l dawn in-nies mexxejja. Jiena kif notajtu puntajt sebej lejn żbalji oxxeni tal-mexxejja Kattoliċi. U l-mexxejja fl-ogħla livelli tagħha. Ngħixu f'pajjiż Kattoliku aħna. Nħobbuhom in-nies. Nixtiequhom li jarfu l-verità kif Alla urija lilna. Ma nibda aġenda oħra ħlief illi naqsmu magħhom l-eċċellenza u l-ġmiel ta' Sidna Jesu Kristu. Illi kapaċi jaħfrilhom u jagħtihom wirt mal-qaddisin fis-smawiet. Però l-aħwa kif tafu il-ħuta mir rasa tinten vera? Il-ħuta mir rasa tinten. U meta nafu illi dan il-tagħlim double talk huwa tant mifrux fil-Knisja Kattolika u tollerat u promovat. Rridu nirrimarkaw kontrih. Għaliex għax il-poplu fl-aħħar mill-aħħar huwa bħal qassis, hekk qal il-profeta darba. Il-poplu bħal qassis.
كيف يعملوا المشية تحتهم يعملوا بحالهم. آمي ما يستاش يمشي آمي. allura l-aħwa irridu noqgħdu attenti minn dawn l-abbużi spiritwali serissimi. Reċentement għad kif tkellim kif smajna talk biex għajnejna nżommu miftuħa u nkunu vigilanti kontra min jipprova jabbuża minna spiritualment. Bil-mati jibellanna ros bil-labra. Jgħid mod ma mbagħad ifisser mod ieħor u dan ħafna mutetti u affaritek. Din għal-marka ta' għallim fals. Għallim fals bil-sinu jgħid mod imma ħsibu huwa mod ieħor. Kollox huwa vag, kollox huwa ambigwu, għaliex għax għandhom aġenda waħda. Aktar ma niġbru nies għal-mana, aktar ma nirbħu nies għal-mana, aktar ma nkabru l-komunità tant l-aħjar. X'importana bil-verità. Literalment, x'importana bil-verità. Il-verità jisquha taħt saqajhom bħal ma għamlu l-Farizej, jaħelfu kemm iridu, ma mbagħad jiksru għall-ħalfa. Ġesu għalhom boloħ, omja. Innotaw il-predikaturi tal-mega churches kif jitkellmu. Bħal Joel Osteen. Kif jitkellmu dan nies? Jitkellmu tant sweet, tant ħelu, tant pjaċevoli, illi ma joffendu s-sentimenti ta' ħadd. U ovvjament li jiġbru dawk il-masses ta' nies dwarhom. Imma nnotax differenza kif jitkellem Paul Washer, kif jitkellem Stephen Lawson, kif jitkellmu dawn nies, il-nies ta' Alla, li għandhom l-inkarigu minn għand Alla biex juru l-bħal m'hemm ġenna hemm ukoll infern. U biex wieħed ikun salvat jeħtieġ li jindem idur jitlaq l-idolatrija tiegħu. U jsir ħobb il-verità tal-kelma mqazza tiegħu. Hemm hija s-sigurtà tagħna. L-aħwa allura biex issa ninżlu fuq il-livell personali. Għax faċli nippuntaw subajn il ħadd ieħor. U ninsew li nfusna. Rridu noqgħdu attenti għassa għal kwalunkwe sbilanċ illi faċilment jiddevjak mir-relazzjoni tiegħek ma' Kristu. U sbilanċi faċilissimi li konna, faċilissimi. Per eżempju, il-kredu l-kondotta tiegħek huma jarmonizzaw flimkien. Dak li inti tgħid temmen u dak li tagħmel minn ġurnata l-oħra jaqblu flimkien? Ġew jinsabu f'konflitt. Ftakar illi Ġesu lissen dawn ix-xiljiet kontra l-Farizej meta kien hemm id-dixxipli tiegħu qed jisimgħuh. Qed jisimgħuh. Jiġifieri Ġesu qed jgħidilna tad-diskors li qed ngħidu lill-edewa tal-Evanġelju jotta likom ukoll. Jotta likom ukoll. Għax aħna bnedmin ukoll. U kapaċi illi fil-waqt illi naraw il-ħadd ieħor ikraħ. Aħna nfusna jkollna każ tandiema ukoll. Jekk tixtieq tiggwadanja spiritualment, tistaqsilek innifsek, ninsab mill-qut fil-kuxjenza. Tad diskors li qal il-Farizej illi sew biex jaħilfu imma mbagħad dejjem iżommu loophole minn fejn jistgħu jaħarbu. Jotta għalija. Jotta għalija. Kemm il-darba nisbaljaw bil-siena? Ngħidu ħaġa u nagħmlu oħra. Inwedu ħaġa u ninsewha. Vera jew le? Aħna l-koll kemm aħna ta' bid-tikketti kollha tagħna li għandna jekk ninsabu taħt il-kappa tax-xemx il-koll kemm aħna għandna id-dover li ndur li Alla ħalli nappellawlu għal-ħniena. Għal-ħniena tiegħu. U l-ħniena tiegħu tidher b'mod eċċezzjonali fuq is-salib ta' Kristu. Fuq il-Kalvarju hemmhekk hemm ħniena għal dawk kollha li bindiema iduru lejh. F'iżajja jgħidilna fittxu l-sit waqt li jista' jinstab. Sejħulu waqt li jinsab qrib. Ħalli l-ħażin jabbanduna triqtu. Sewek hija il-ħażen huwa fil-sienek, jew fi ħsibietek, jew femilek. Ħalli l-ħażin jabbanduna triqtu r-raġel inġuss sibietu u ħajritorna l-sit u
is-Sejt se jkollu kumpassjoni minnu. Din hija l-beda talla. Jekk aħna nduru kif aħna bil-ħmieġ, bil-fallimenti, bil-ipokrizija kollha tagħna, Alla jilqana. Alla jkollu kumpassjoni min-niedma. Ejju ndur lejn Alla tagħna għax hu se jaħfer bl-abbondanza jgħidilna l-profeta. Alla jaħfer bl-abbondanza. Imma rridu nduru lejh. Rridu narfu illi fina nfusna m'hemm xejn sabiħ. M'hemm xejn x'jista' jirrikmandana quddiem Alla. Il-jiet illi nersqu li Alla nkunu milquha minnu jinsab biss f'ibnu Ġesu Kristu. Il-medjatur illi Alla nnifsu tagħna sabiex bih nersqu lejh. U l-wegħda hija li dawk kollha illi bi Kristu Ġesu jaffiċinaw il Alla dawn ċertament se jkunu milquwejn minnu. Jalla l-koll kemm aħna hawnhekk nkunu milquwejn minn Alla sabiex imbagħad mimlija bl-esperjenza tal-mħabba tiegħu nkunu kapaċi wkoll nwissu dawk li għadhom barra sabiex huma wkoll jitlu fix-xirka mal-Ħallieq u Salvatur tagħna.